Il-Ministeru għall-Agrikoltura, s-Sajd u l-Provvista tal-Ikel qed jikkonsulta mal-pubbliku dwar bidliet fir-regolamenti għal reġistrazzjoni u l-ħruġ tal-warrant tal-kirurgi veterinarji bilan li jsaħħu l-professjoni veterinarja. Waqt sessjoni ta' konsultazzjoni mal-partijiet interessati, il-kirurgu veterinarju Anthony Gruppetta spjega li l-ewwel bidla hija li l-proċeduri tal-liċenzjar u l-warrant ikunu inklużi ma' dawn ir-regolamenti minflok flatt prinċipali. Ma dik il-bidla qed jiżdiedu affarijiet ġodda bħal pereżempju il-protezzjoni tat-terminu veterinarju, ċoe jista' juża terminu veterinarju min għandu l-kwalifiki aċċettabbli u rikonoxxibbli bħala veterinarju. Għandek ukoll sensiela sħiħa ta' attivitajiet li huma riservati li jista' jagħmilhom biss veterinarju. Fl-istess ħin se jiddaħħlu miżuri aktar b'saħħithom ta' nfurzar kontra prattika mhux awtorizzata u użu legali ta' titli professjonali. L-abbozzi saħħaħu wkoll l-obbligi professjonali, il-konformità mal-kodiċi tal-kondotta professjonali u l-parteċipazzjoni fi żvilupp professjonali kontinwu waqt li veterinarji li jkunu għadhom kif ikkwalifikaw se jkunu meħtieġa jtemmu fażi ta' żvilupp professjonali qabel ma jidħlu bisħieħ fil-prattika professjonali. Għalli ma dawn se jkun hemm ukoll bidliet oħra żgħar li riflettu tibdil fir-regolamenti fuq livell Ewropew. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajd u l-Provvista tal-Ikel Anton Refalo saħaq li l-professjoni veterinarja importanti ferm kemm għall-benesseri tal-annimali, għas-saħħa pubblika, għall-agrikoltura u għas-sigurtà tal-ikel u għalhekk hemm bżonn qafas legali tajjeb biex isostni din il-professjoni. Il-Ministeru qed jissieden lil kirurgi veterinarji lil partijiet interessati u lil pubbliku biex jipparteċipaw fil-konsultazzjoni pubblika permezz tas sit konsultazzjoni.gov.mt sas-7 ta' Settembru li ġej.